Il-Partit Nazzjonalista flimkien mal-Partit Popolari Ewropew qed jagħmlu ħilithom biex jippruvaw jimminaw lil pajjiżna quddiem l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Konferma ta' dan toħroġ minn vot li tieħed din il-ġimgħa stess fil-Parlament Ewropew. Dan meta l-Partit Nazzjonalista ivvota biex ma tintbagħatx delegazzjoni tal-Parlament Ewropew fl-Ungerija biex tinvestiga s-salta tad-dritt u nuqqasijiet gravi, iżda mbagħad qed jappoġġja riżoluzzjoni kollha żbalji u ineżattezzi fuq Malta, punti li m'għandhomx jaqsmu xejn mad-dibattitu tas-saltna tad-dritt u miżawda bi kwistjonijiet li dejjem intużaw kontra Malta. Il-Membri Parlamentari Ewropej Laburisti Alfred Sant u Mirjam Dalli qalu li ma dan l-isforz partiġan inaqdu dawk li l-interess tagħhom huwa li jikkritikaw is-sistema ta' tassazzjoni f'pajjiżna, fosthom il-partiti tal-ħodur u tax-xellug estrem li kienu fuq quddiem f'din il-ħadma. Irrimarkaw li l-Partit tal-Popolari ilu jiġi kritikat għal kif qed jiddefendi l-Gvern Ungeriż, akkużat li qed jikser is-saltna tad-dritt. Madankollu din il-ġimgħa Roberta Mezzola ivvutat kontra li ssir investigazzjoni fl-Ungerija, iżda mbagħad flimkien ma' sħaba qed jagħmlu li jistgħu biex issir waħda fuq Malta. Dan il-vot ittieħed wara li l-Parlament Ewropew qabel ma' riżoluzzjoni li tajt li l-Ungerija marret kontra rule of law, id-drittijiet tas-soċjetà ċivili u l-pluralizmu fl-universitajiet fost l-oħrajn. Il-grupp tal-Konservattivi jinsab fl-istess pożizzjoni hekk kif qed jiddefendi lill-Gvern Pollak minn akkużi li saru mill-Kummissjoni Ewropea dwar ir-rule of law. Bisata l-pressjoni mill-Grupp Nazzjonalista ta' Adrian Delija fl-istituzzjonijiet Ewropej, dawn iż-żewġ gruppi sabu xoqqa f'moxta biex jaraw kif jistgħu idawru l-kanuni kontra Malta. Kien hemm mozzjoni li huma rrifjutaw biex tintbagħat delegazzjoni l-Ungerija. Il-Partit tal-Popolari qed jippressa biex Malta tiġi investigata, tiġi kritikata bil-kbir. Ma meta niġu għall-Ungerija mbagħad li qed tagħmel ċerti affarijiet li jistgħu jitqiesu naħseb għadhom jitqiesu bħala eċċessivi f'dak li għandu x'jaqsam mal-istat ta' dritt, hemmhekk le. Mirjam Dalli sostniet li favur li tiġi delegazzjoni tal-Parlament Ewropew Malta biex il-Membri Parlamentari Ewropej jaraw kif f'Malta s-sitwazzjoni ta' rule of law hija waħda b'saħħitha. Partit tal-Popolari Ewropej u allura Partit Nazzjonalista qed jaġixxu viżavi Malta u anki l-allegazzjonijiet serjissimi li qegħdin jagħmlu kontra pajjiżna. Qed jagħmluhom kontra pajjiżna, qed jagħmluhom kontra iċ-ċittadini u l-familji ta' Malta għawdex. L-Europarlamentari Sant u Dalli saħħu li l-Partit Nazzjonalista u rappreżentanti tiegħu fil-Parlament Ewropew qed jaqbżu għal pajjiżi oħra imma mhux għal pajjiżhom.